Għal-kellim laburista għall-edukazzjoni Ola Owen Bonnici, l-MCAST hi istituzzjoni ta' tieni ċans. Owen Bonnici tkellem b'dan il-mod dwar l-istudenti tal-MCAST l-erba' filgħodu waqt il-programm TVAM fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Tal-MCAST minnu nnifsu ġewwa skola tat-tieni ċans, hija skola vokazzjonali, però hija wkoll skola fejn inti tgħid isma'. Kompli, arġaħu ċans ieħor. Dikjerazzjoni li l-Partit Nazzjonalista ddeskrivija bħala tal-mistħija u insult lejn l-istudenti tal-MCAST. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-MCAST u istituzzjoni ta' talim mill-aqwa illi fih jattendu studenti li huma aktar inklinati lejn suġġetti ta' xjenza, l-arti u t-teknoloġija. Mill-Kulleġġ Malti tal-Arti, Xjenza u Teknoloġija qed joħorġu studenti speċjalizzati f'dawn l-oqsma tant importanti għall-ekonomija Maltija. Il-Partit Nazzjonalista qal li ma jħares lejn l-MCAST bħala istituzzjoni tat-tieni klassi kif iħares lejha l-Labor u lanqas jala il-bibin tiegħu kif għamel il-Labor ta' Carmen Uvella u Alex Xiberra Strigona. Il-Partit Nazzjonalista qal li b'differenza mill-Labor qed jinvesti fl-MCAST tant li issa qed jibni kampus ġdid b'investiment ta' 120 miljun euro għal ġid ta' dan il-kulleġġ u l-istudenti. Owen Bonnici huwa wieħed mill-aktar nies li qed jiġu mbuttati mill-Partit ta' Muscat u fl-aħħar ġimgħat tal-kampanja intbagħat kemm il-darba biex jieħu sehem f'isem il-Malta Labour Party fi kważi il-programmi kollha li saru, saħansitra mar minflok Muscat fil-programm TVM fuq l-Istazzjon Nazzjonali u fid-dibattitu tal-Fiċi Kapijiet fl-Università.